Il-preżenza tal-Mulej kienet dejjem hemm bil-mod bdejt narafa tul ħajti kollha. Forsi naħsbu aħna li Alla se jkellimna b'xi ħaġa straordinarja, ma Ġesu jitkellem magħna fl-ordinarjetà ta' kuljum, fil-ħajja ta' kuljum. Smajt lill-Alla l-ewwel f'ħafna storbju. U l-Ġesu kont nagħmillu mistoqsija, imma xi trid minni? Tajjeb illi aħna nkunu konxi li l-Mulej il-ħin kollu iwaslilna dal-messaġġi. Il-Mulej jinqeda b'dawn l-affarijiet li aħna naħsbuhom distrazzjonijiet biex ukoll ma jkun qed isejħilna. Unek nirringrazzjah li jafni u li verament għen biex ngħidlu ilu. Jiena nidħol għall-vokazzjoni tiegħi għax irrid li Ġesu jbiddilni, jagħmel minni persuna differenti. U mbagħad hemm il-ħajja tibda tinbidel, mhux li rrid jien, imma li trid int Mulej. U dak li turini li għandi nagħmel għatini l-qawwa biex nwasslu sa ħfief. Kellimni Mulej għax il-qaddej tiegħek qed ħdejk. Sejjaħli Mulej fl-ħreġ tad-dlam fl-qer tal-lejl. Ħatini qalb illi tisma' u tafek Mulej. Mulej innofrilek irrid dak kollu li għandi għalik, bħal-għodwa li tibda mill-ġdid jien ġejt qudiemek. Int għandek l-aħjar pjanijiet ta' ġid mhux ta' sara l-għoli, daw kollha li jiġu jfittxuk Mulej.